Jien illum wara nofsinhar kellna kuntatt mal-Gvern Amerikan fejn tlabna u ngħatajna l-għajnuna min-naħa tal-Gvern Amerikan biex esperti min-naħa tal-Federal Bureau of Investigation, l-FBI, jaslu Malta kemm jista' jkun malajr fis-sigħat li ġejjin ħalli jkunu jistgħu jgħinu lill-esperti lokali li nixtieq inżid. Din il-miżura mhijiex nuqqas ta' fiduċja fl-esperti lokali. Hija anzi mod ta' kif inżidu ir-riżorsi tagħna permezz ta' riżorsi ta' dak li huwa arguably l-iktar pajjiż sofistikat fid-dinja